Ir-rapport tal-Gvern dwar l-impatt taż-żieda fil-prezz tal-fuels u l-oli tal-ħajja kien ippubblikat wara l-laqgħa tal-MCSD fejn iżda l-Gvern ma jridx jagħti kumpens lin-nies għal dan. Ir-rapport juri li ż-żidiet li kellna fil-prezz tal-enerġija, jiġifieri id-dawl, ilma u fuel, ikkawżaw żieda fl-oli tal-ħajja. Fil-laqgħa tal-MCSD il-Ministru Tonio Fenek qal li huwa personalment is-sena li għaddiet ħassu aħjar minn din is-sena minħabba dawn iż-żidiet. Fl-2010 pajjiżna kellu l-ogħla prezzijiet fil-qasam tal-enerġija. Il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-gass u l-fuel kienu 12% ogħla mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Filwaqt li fil-pajjiżi Ewropej il-prezz tal-enerġija kontribwixxa għal żieda ta' 7% fl-ogħli tal-ħajja, f'pajjiżna dawn fissru żieda ta' 19%. B'reazzjoni għal dan ir-rapport id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament Anġlu Farrugia qal li l-Gvern għamel studju biex jikkonkludi li l-familji ma ħaqhomx għajnuna. Iżda m'għamel l-ebda studju biex jagħti żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa lilu nnifsu u lill-Ministri fil-Kabinett. Intant fi stqarrija separata l-Forum Unions Maltin qal li n-nuqqas ta' kumpens għall-ogħli tal-ħajja lil ħaddiema juri nuqqas ta' sensittività min-naħa tal-Gvern.